Eżis ħuti fil-waqt li nixtieqilkom il-koll l-għodwa tajba, ejjew naqdu fl-imkien mal-Knisja fid-dinja kollha biex infaħħru lil Mulej illum permezz tas-salmi, it-tifħir ta' sbieħ il-jum ta' l-erba tal-ewwel ġimgħa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej jiftaħ li xoftejja. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Ejjew ħanfaħru bilena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lil blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana ta' radd il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Għax Alla kbir u l-Mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-ċaċet tal-uljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Ejjew nqimuh u nixteħtu qudiemu, arku btejna qudiem il-Mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġerbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jiena għedt qalbu mħassra dan il-poplu, triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej huwa Alla tagħna li ħalaqna, ejjew naduraw. Qed jinħall id-dlam li jostor fis-sijat tal-lejl il-ħlejja, dawl il-jum qiegħed isebbaħ kull imkien bil-bjuda tiegħu. U bħal swaba twal u rotob, lawn lulin jinfirxu r-raġġi, tfeċċ ix-xemx fil-ħmura u tixħet manta dija fuq ir-raba. Hekk fis-sliem u l-barka talla jgħib id-dlam tal-qerq minn moħħna, minn fuq qalbna isħab jiċċarrat u fid-dawl tal-grazzja nimxu. Sabiex miegħek biss ninaqdu, Kristu sidna fema safja u kuljum inħossu l-qawwa tal-ġid kbir li tagħmel magħna. Ejja żurna u widdi fina kull filgħodu bid-dawl tiegħek, keċċ id-del tal-mewt minn ruħna ħanimtlew bil-ferħ tal-ħajja. Ġieħu seb bħal dejjem Kristu, Sultan twajjeb jintrat lilek, lill-Missier u lill-Ispirtu, difensur u faraġġ tagħna. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil ħażin f'ih qalbu, m'hemmx biża ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandam bil-fema tiegħu, l-Alla li ma jsibx fih tiegħek jismer. Kliem fommu kollu qerq u kideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġejt. Fuq frixu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad u ma twarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sa smewit tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Moll smewit il-ġustizzja tiegħek, baħar blaqih il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla, għaddel ta' ġbenħajk jistkennu liet il-bnedmin, bnedmin u bejjem intejnhom Mulej. Jiġbgħu bil-ġid tad-dar tiegħek, tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tiba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minnu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel gburi, ma titfanix il-barra qiegħed il-ħażin. Waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażin, intefgħu għall-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja lill-Missier u lill-Iban
u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Insġu għanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer minn idejn le dewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejjaq kollha għax jien tkellimt u huma saru. Int batt l-Ispiritu tiegħek u għamilhom, ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħall il-ġebel bħax-xema qudiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu l-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Għajtu b'leħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu b'leħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej l-oli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna u l-ġnusi qiegħed taħt riġlejna. U jażilna l-wirtana, il-gburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanija sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-kbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abraham. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u fil-għoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għajtu b'leħen ta' ferħ lill-Alla. Ħares lilek innifsek ibni, f'kull ma tagħmel u ġib ruħek bħal wieħed imrobbi sewwa, f'kull pass li tagħmel. Mill-ħobs tiegħek itma' lil minu bil-ġuħ u minn ilbisek lilbes lil minu għarwin. Kull ma jkollok żejjed għatih karità, birek f'kull ħin il-mulej u bitolbu li jitwettew triqatek u modijietek u jirnexxu il-femijiet tiegħek. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Bil-kelma tiegħek għatini l-ħajja. Biex inħares il-preċetti tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Iġbid li qalbi u Alla biex inħares il-preċetti tiegħek. Għamel ħnina magħna mulej u ftakar fil-patt qaddis tiegħek. Page 10, paġna 10. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David il-qaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imgħoddi b'fomm il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram mis-sina li jagħtina. Li meħlusejn minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u bil-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Jirġa' mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna
li jibatinna mill-loli iż-żjara tax-xemx tiela. ħajdawwar lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet bid-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għamel ħnina magħna mulej u ftakar fil-patt għaddis tiegħek. Il-mulej Ġesu ma jistħejx isejħilhom ħutu lil dawk li jqaddes. Inroddulu ħajr u nfaħruh dejjem u min qalbna nitolbuh. Mulej għaddes lil ħutek. Għamel li b'fema safja nikkonsagrawlek il-bidu ta' dan il-jum fġieħ il-qawmin tiegħek mill-imwiet. Enna ngħaddu l-ġurnata kollha fl-emejjel ta' qdussija kif joġob lilek. Int b'sinjal ta' mħabtek tajtna jum ġdejt biex ngħadduh f'saħħitna u ħenjejn. Ġeddidna kuljum għall-glorja tiegħek. Għallimna llum inħossu l-preżenza tiegħek f'kulħadd madwarna. Għamel l-insibuk li żjed fl-imniktin u l-foqra. Żommna llum fis-sliem mal-proxmu kollu. Ħallinix inroddu deni b'deni. Inżidu nitolbu għad-djoċesi tagħna f'dan il-pjan pastorali li qegħdin ngħixu bħalissa f'din il-mixja ta' flimkien ninsabu f'fażi fejn aħna mħeġġin nitolbu u nħossu lil mulej qrib tagħna. Aħna dejjem mħeġġin nitolbu, però bħalissa qed nitolbu b'insistenza akbar biex il-mulej jiżur id-djoċesi tagħna biex flimkien mal-Apostli fit-triq ta' Emmaus inħossu li l-mulej jiltaqa' magħna, jidħol f'ħajjitna, jistaqsina x'intom tgħidu. Il-mulej li interessah l-esperjenza ta' ħajjitna minn xi għaddejjejn. Nitolbu biex din il-mixja li qed nagħmlu flimkien bħala djoċesi minna joħroġ ħafna ġejtu barka għalina l-koll. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Talla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Isma'na Alla Salvatur tagħna, inta għamiltna wliedek u li tiddawl. Għatina li nibqgħu mixja dejjem f'dan id-dawl u nagħmlu ħidma ta' ġid tas-sew biex iseħħilna nkunu xhieda tiegħek quddiem il-bnedmejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jibarikna, iħarisna minn kull deni u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Imbierku l-mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Meta tkun trajt kellek xajnuna. Legge se bagliamo
fil-ħnina intfawwara fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifkira Sant Elisabetta tal-Ungerija. Din kienet bin ir-re Indrit II tal-Ungerija u twildet fl-1207. Iżżewġet lill-Konti Ludoviku li kellu 3 tfal. Għaddit ħajja xetika, kienet mara tal-affari tagħha, u meta romlot taġġida lill-foqra u bniet sptar fejn hija stess kienet iddur bil-morda. Għamlet ħafna sakrifiċċji ma' dawn il-morda u tat qalba lilhom. Din mietet f'Marburg fl-1231. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għemil bil-ħallejt birjieti ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Il-Quddisja b'suffraġġju għal Ruħ Virginia Randic. O Alla inti tajt li Santa Elisabetta tal-Ungerija il-grazzja li tarraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra bit-talb tagħha għamel li jinħobbu b'imħabba kbira lil foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħalliq tad-dinja qed iraddulkom lura n-nifs bil-ħajja. Qari bit-tieni ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien qabdu wkoll 7 taħwa l-ommhom u s-sultan beda jisfurzhom bid-daqqiet tas-swat u tan-nerf biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma kienx jiswa. Imma tal-għaġeb laqis kienet l-om u ta' min ifakkara u jfaħħara. Rat is-7 wlieda jinqerdu fi żmien jum wieħed u soffrit minn qalba minħabba t-tama li kellha fil-mulej. Mimlija bi ħsibijiet kbar, qawwiet bil-ħila ta' raġel il-qalb tagħha ta' mara u bil-sim missirijieta wieħed wara l-ieħor qawwitilhom qalbhom bi kliema. Jien ma nafx kif feġġejtu f'ġufi, ma kontx jien li tajtkom in-nifs bil-ħajja, lanqas ma kont jien li għattilkom il-bċejjex ta' ġisimkom. Il-ħalliq tad-dinja li sawwar in-nisel tal-bniedem u faslu il-bidu ta' kollox. Għad iroddilkom lura n-nifs bil-ħajja fil-ħnina tiegħu, bħalma issa ma intom tqisu xejn lilkom infuskom minħabba il-liġijiet tiegħu. Antiochju ħass u ħaseb li kienet qiegħda tajru biż-żebilħu bi kliema. Billi kienet baqa li żar wieħed, mhux biss ħeġġu bi kliemu, imma wkoll beda jaħliflu u wedu li jagħnih u jagħmlu l-aktar bniedem ħini jekk iħalli l-liġijiet ta' missirietu u li jgħoddu bħala ħabibu u jifdalu f'idejh uffiċċji pubbliċi. Billi żagħżugħ ma taħx biden, is-sultan sejjaħ lill-ommu u talaba tagħti parir lit-tifel għall-ġid tiegħu.
Wara li dam jgħidilha ħafna, aċċettat li ddawwar lil-bina. Mielet lejh u bdiet tiddieħaq bit-tiran Kiefer bdiet tkellmu bil-sim mis-Sirijieta. Ibni, ħenna lija li għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi u għal 3 snin reddajtek, rabbejtek u wassaltek sa din l-età u tmajtek. Nitolbok ibni, ħares lejn is-sema u l-art u wara kull ma fihom. Kun naf li mix-xejn għamilhom Alla, hekk ukoll sarġens il-bniedem. Tibżax minn dan il-biċċier, imma kun taġieħ għal ħutek u ilqa l-mewt sabiex jien niksbek mill-ġdid fi żmien il-ħnina fl-imkien ma' ħutek. Iju titkellem, iż-żagħżugħ qal, x'intom tistennew? Min issa nobdi id-digrit tas-sultan? Nobdi biss id-digrit tal-liġi magħtija lill-missirijietna permezz ta' Mosè. U int li vintajt kull xorta ta' deni kontra l-Ebrej, min tissa taħrab min idejn Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Għas-salmi responsorjali jinwieġbu meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi, bla huma xuftejja flimkien meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fi triqatek, qatt ma otru riġlejja, insejjaħlek għax inti tweġibni o Alla, ressaq widintek lejja isma' klimi. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Bħal ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġbenħajk kenninni, imma jien fil-ħaq qatt nara l-biċċek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek flimkien, meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola għax kien qrib Ġerusalemm. U n-nies kien min għalihom li s-saltna tal-Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal, wieħed raġel nobli siefer f'pajjiż il-bogħod biex jagħmluh sultan. U mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 qaddejja tiegħu tom 10 min jietu qalilhom ħadmuhom sa ma niġi issa. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u batu ambaxxata warajh biex jgħidu li ma rriduhx lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħajs saltna u reġa' lura bat isejjaħ lil dawk il-qaddejja li kien tom il-flus sabiex ikun jaf kif ħadmuhom mhux qalgħu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 minjiet. Qallu, sewwa, għaddej tajjeb, la darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira, ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġett tieni wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 minjiet. U lil dan ukoll qallu, u int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġel ieħor qallu, Sinjur, hawn nara l-mina tiegħek li jiena żammejt merfuha f'maktur.
għax jinbżajt minnek billi inti bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Allu, fuq klimek stess nagħmel ħaq minnek ja għaddej ħażin. Kont taf li na bniedem aħrax, infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela għax ma morx tqiegħed flusi l-bank biex meta niġi kont niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru, ħudulu l-mina u għatuha lil dak li għandu 10 minjiet. Qalulu, imma Sinjur għandu 10 minjiet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dawk li dewwa tiegħi imbagħad li ma ridunix insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalem miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis wara li Ġesu tela s-sema, il-preżenza tiegħu fostna donna li kienet nieqsa. U allura kien wiegħed li għandi jerġa' jiġi. Imma aktar ma beda għaddej iż-żmien l-ewlenin insara bdew jirrealizzaw li l-mulej baqalu sabiex jagħmel dan kollu. Ħalli l-Knisja tkompli x-xandar l-isem tiegħu u aktar persuni iduru lejn Ġesu. Issa huwa f'dan il-kontest li rridu nippruvaw nifhmu din il-parabola ta' dan is-sit li siefer. Imma meta jirritorna beda jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Issa il-parabola turina għaddejja leali lejn is-sit, imma kien hemm ukoll li ma kienx leali lejn is-sit. U allura ġara min apprezza lil dak is-sit kien hemm ukoll min ma apprezzax. U allura s-sit għamel miegħu kompla ħaddem dak li kien irċieva u tant ħa pjaċir dawk li ħadmuhom il-minjiet illi ġie mfaħħar mis-sit tiegħu. U għalhekk eżis x'nitolbuh lil Mulej Ġesu dalgħodu. Mulej Ġesu aħfirli ta' kemm drabi ma apprezzajtx biżżejjed dak li tagħmel miegħi. Issa dak li qal lin-nies ta' żmienu, Ġesu jista' wkoll jgħidha lin-nies ta' żmienna. Apprezzajniex dak li l-mulej qed jagħmel magħna. Il-mulej jagħmel magħna 24 siegħa kuljum, 24 siegħa jagħmel magħna. U jien kemm niftakar fih dan Alla li tant għandi bżonnu u li l-ħajja tiddependi minnu. Għalhekk ma nkunux ingrati. L-ewwel nett li aħna meta niftħu għajnejna l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu ngħidulu grazzi Mulej tal-li tajtni l-qawwa li nqum. Għax min jaf il-biraħ flaxija kemm raqdu nies f'saħħithom u dalgħodu sebħu mejtin. U hawnhekk iktar naraw il-bżonn ta' dak Alla li jkun miegħi f'kull ċirkustanza tal-ħajja. U allura nitlobilu lil Mulej Ġesu aħfirli ta' kemm forsi ma ħsibx fik u kemm ma apprezzajt is-saħħa li inti ttini kuljum. U allura dak li inti qed tagħmel miegħi Mulej nirringrazzjak u nirringrazzjak għax mingħajrek mien xejn. Bik jiena qawwi imma mingħajrek zero. Bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Sabiex il-Knisja turi l-glorja tal-Missier bl-impenn fl-evanġelizzazzjoni
kuraġġ fil-prova u perseveranza fit-tajjeb nitolbu. Sabiex kull impik li ma jkunx valorizzat biss għal qleħ imma wkoll għal ġid tal-umanità nitolbu. Sabiex dawk li jisofru minħabba limitazzjonijiet tagħhom jarfu jroddu ħajr lill-Alla tajjeb li ma jonqos fihom nitolbu. Sabiex quddiem in-nuqqas ta' suċċess din il-komunità nisranija ma titlef qatt il-fiduċja fija infisha imma tibqa' tittama fil-mulej nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. O Alla ħalliq tas-sema u tal-art li għamilt il-bniedem fuq ix-xbija tiegħek u tajtu fidejh id-dinja biex jieħu ħsiebha. Kattar nitolbuk il-frott ta' mill-idejna bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li unidma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti, mid-nub tiegħi naħħini. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna rridin infakru l-opra ta' imħabba bla ista ibnek, nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien inroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battunna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit, birek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew inti mulej jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti
biex ikunu konsagrati lilek, mitċo kontana nitolbuk, għaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għal-misteru. Għaxu li fil-lejl ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkoppa timil, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni bi jebnek fdina u tal-qaw minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li din nistennew nittamaw it-tieni miġija tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex nkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazzu Malla Marjam, ma' San Ġosep Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiebat tal-pixwaqta tal-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin lilu li dak kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal-qaddejja tiegħek Virginia wal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, Missi li jħobbna, Missi li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, Missier li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess nejdu flimkien. Missierna li jinti fis-smewid tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nobitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lina se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binna l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja li d-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajda.
joġobkom bil-wieqfa u nagħmlu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbirhom Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, int qawwejtna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna. Għatina li fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta nitalmu nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru lid-dinja iġbija tal-bniedem il-ġdid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.